Il-membru tal-Parlament Ewropew tal-Partit Nazzjonalista David Casa li flimkien mal-kollega tiegħu Roberta Mezzola attakkaw kemm ferħu l-Gvern Malti kull meta tkellem mal-Gvern tal-Azerbajġan, issa sar komdu biftehimiet ma' dan il-pajjiż. Saħansitra qalilna li jieħu pjaċiri wieġeb dwar dan is-suġġett. Taqbel mal-ftehim imħabbar il-biraħ bejn il-Kummissjoni Ewropea u l-Azerbajġan? Casa wieġeb billi din id-darba ddefenda l-Kummissjoni Ewropea li qed taħdem mal-Azerbajġan għax trid iżżid il-konsenji tal-gass lejn l-Unjoni Ewropea minn dan il-pajjiż. Wara li għall-President Aliyev kien hemm kritika qawwija, skontu issa biżżejjed li kien hemm il-medja mistiedna għal ftehim. Il-ftehim li ġie iffirmat huwa trasparenti kollu. Biex il-ftehim bejn l-Unjoni Ewropea u l-Azerbajġan tħabbar il-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen żaret il-kapitali Azerbajġana Baku, il-qbilu maħsub biex ikabbar l-importazzjoni tal-gass naturali Azeri għal mill-anqas 20 metru kubiku fis-sena f'temp ta' 15-il sena u għandu jnaqqas id-dipendenza tal-Unjoni Ewropea fuq il-provvista tal-fuels importati mir-Russja. Von der Leyen iddeskriviet lill-Azerbajġan bħala sieħeb ewlieni fl-isforzi tal-Unjoni Ewropea biex ma tibqax tiddependi fuq il-fuels fossili Russi. Din mhijiex l-ewwel darba li d-deputati Ewropej tal-Partit Nazzjonalista bidlu fehmthom wara li fl-istituzzjonijiet Ewropej għamlu kampanji sħaħ biex ikasbru sem Malta.